xi qabel kont ħalli Merħba sinjuri, jum il-mara tajjeb lin-nisa kollha u aħna għandna waħda li naħseb li ħadd irrappreżenta lil kulħadd kif suppost. Bdejna. Tlaqna. Inti xempju ta' mara moderna. Għaliex? Għaliex? Mami, avukat, prezentatriċi, kif jirna xilek tlaħaq ma dawn l-affarijiet kollha f'dil ħajja? Ma nafx ngħidlek ta' imma ngħid iwa l-kollox b'xi mod joqgħod 24 sija. Ġifieri nexxieli. Li b'xi mod iwa jirnexxieli. Tajjeb, mela waqqa. Waqqa, il-wan. Naġġel. Minn għalik għad iżgiċċali di minna, ma kif jirnexxielek tibbilanċa, nifhmu x'għandek tajjeb mela tippreżenta programm fuq it-television. Mami, avukata, kellek Wife. ukoll għax dik timpenjeru. Nallem isfin. Tallem isfin ukoll, ma dima konniex nafuha. Mela, femin. Kif jirnexxielek Kif tagħmel kollox vera fil-ħajja? Ma jien minn dejjem minn ta' żgħira, kien ikolli ħafna affarijiet fil-ġurnata, ġifieri dejjem skola, u mbagħad sfin, u mbagħad homework, u mbagħad il-mużew. Ġifieri dejjem hekk. Jiena persuna naqa' board malajr. Allura bil-fors trid nimli għall-ġurnata. Timliha? U nimli. Ma risposta hi li ma tafx aħjar dit tifhem. Eżatt, dejjem hekk. Gas ma tjanċa. Mela, jum in-nisa infakru iktar f'kemm importanti l-mara fis-soċjetà. Għalik x'inhu dan il-women empowerment? Jina naħseb iktar ma nikber iktar qed ninduna kemm il-mara hekk huwa wara li wellit speċjalment għax qabel kont nara anke twelid bħala xi ħaġa overrated li bħal speċi jagħmilha kulħadd, imma hekk il-mara hija tant persuna li taf tħobb bla qies. Iktar kemm li sirt mami iktar sirt nifhem dak il-punt li qatt ma tpoġġilek innifsek l-ewwel. Jien dejjem din natura kont nara x'għandu bżonn ħadd ieħor qabel poġġi ħadd ieħor qabli bħal speċi qabel nara x'għandi bżonn jien imma issa meta sirthom iktar fimta lil ħaġa. So naħseb mara hekk li sbaħ ħaġa f'mara li taf tħobb b'mod infinit. Naħseb tajjeb. Għax qasdi rrid Nizza, Mela, x'inhu ma l-isfidi imma li sibt quddiemek bħala mara kemm fid-dinja tal-entertainment, tal-ispettaklu, ġifieri programmi, nismol ta' sfin x'nafien, u anke fil-karriera legali tiegħek issa. Naħseb bħala mara fil-karriera legali kultant n-nies ikunu jridu pereżempju il-raġel. Bħal speċi jaħsbu li mara mhix kapaċi tagħmel ċertu affarijiet, ġifieri bħala mara f'karriera legali. Mhux dejjem ta' imma għadna naraw dak il-label li ta' aħjar raġel. Bħala mara fl-entertainment fil-modellar speċjalment, kont nara li mara tiġi personifikata ħafna u tiġi labeled ħafna. Jew tiġi maħarsa bħala biċċa laħam bħal speċi dak it-tip ta' affarijiet. Kemm naqbel ma ħalaqqax xejn. Bħala ex-model. Inti kif tħossok? Ħalli tgħidli li ma għamiltix. Isma', nisa li jispirawk. Bħalissa? Dejjem. Naf li għandek idolu partikolari ma ejja ma nsemmu. Bħala tifla mara da żgħira ħafna. Bħalissa Kimberly Zammit. Nsellimilha ħafna hawnhekk minnaw. Għandha battalja tal-kanċer. Però she's so hopeful dek buċċa jiexal tiġġieled kuljum mami ta' tifla ta' sentej, so il-idoli tiegħi bħalissa mela ħafna. Ukoll. Kif jaffettwa l-karriera tiegħek issa li sirthom? Ħafna ġifieri dawk il-ħinijiet li kont nagħmel qabel ma naħsibx li ħajbqgħu possibbli kuljum. Imma s'issa tinsib bilanċ ġifieri naħdem id-dar, nirriċerka nagħmel xogħol ta' kitba tisir kollu mhux qed itellifni Emilja miskina, ma ġifieri naħseb li b'xi mod inġaħħġ. Nizzel. X'parri tagħti lin-nisa li jaspiraw li jkollhom karriera jew karrieri bħalek? Biex għamilta jien b'xi mod gas ma pjanċ għalek. Poġġi moħħok hemm u tibqa' tiġġieled għal dak li tixtieqax. Xejn impossibbli fil-ħajja. Is-social media kif taffettwa jew kif m'għandix taffettwa l-mara? Ma naħsibx li l-mara essaċ, is-social media hija pjattaforma fejn tista' tesprimi ruħek u tpoġġi lilek naħseb tifhmuni naqra tpoġġi lilek f'pożizzjoni fejn tiġi kritikata wkoll. Ma tħallix taffettwa kemm minn kulħadd għandu jaħseb li jrid u berja li jiena ngħid li rrid u kulħadd jaħseb li jrid, in the sense li. Mela, x'inhuma inti tagħmel programm ta' diskussjoni, x'inhuma dawk l-affarijiet illi ddiskutejt jew qatt trid tiddiskuti li jistgħu jgħinu lin-nisa jew li jaffettwaw lin-nisa? Għandna affarijiet li niddiskutu huma affarijiet li naħseb huma topics li n-nisa in ġenerali forsi mhux dejjem iħossuhom li bħal mental health, bħal violenza domestika, ġieli affarijiet bħal
ta' beauty, ta' plastic surgery, fej ġili asaħna stess ma nħossuna komdi 100% li nitkellmu fuqhom. Li they're okay to speak about u li kull mara essenzjalment għaddi minn daw il-ek questions f'ħajjita jew. Pratikament, you voice them out. Eżatt, li kull mara tkun għaddejjem moħħ il-mara ma kważi anke aħna bejnietna ġili nħossuna anke skomdi forsi ngħidu l-ħabiba smani qed naħseb hekk. La, issa morru fuq l-aspett legali tajjeb, hemm xi liġi li kieku kellek is-seta li tgħaddiha inti favur in-nisa li tagħmel hemm xi tibdil li tfittex kieku. Li ngħaddiha favur in-nisa, le, to be honest hemm question mark kbira ġa moħħi fuq il-liġi tal-femiċidju, essenzjalment u biss għaliex liġi għal-mara li tinqatelaw, pero liġi għal-raġel taħt homicide. So naħseb nikkjarifika naqra iktar dak il-fine line fej dik. Ħarġet, kien ta' avukat, kien ta' prezentazzjoni. X'taħsbu, right? Namil il-ek ġizirana nas kam murtajja, ma memx tabel. Stajtajt nittejn għamilhom earrings? Għandi xi mija s-santik Mela din għalik il-jum il-mara it-tajjeb il-kulħadd u nitfalkom bewsa kbira. Il-mara Il-nisa l-kunjata kollha ta' ħajjitha. l-kulħadd tajjeb saħħa. Il-nisa kollha.